Inselmulkom vib il-program tal-lum, literalment najdilkom min-nissa vera eċitata. Maħna ħajnaqdu kważi l-kantanti kollha li ħajjedu sem fil-festival. Il-festival, ovvjament, l-imbat wassal wieħed jew waħda minnhom jew grupp minnhom ġewwa l-Eurovision biex jirrappreżentawna. Ħaniltaqgħu magħhom insiru nafuhom ftit iktar, ħajkollna naqra naħseb storbju iktar mis-soltu għaliex numerużi mhux ħażin, imma nawgura li ħafna minnkom lesti biex tisimgħu anke x'għandhom xi jgħidu. Nibdew però bi ftit serjetà. Illum dar terba, ġifieri nibdew mal-ewwel bil-dik il-rokna illi naħna nassoċjawha mat-tabib Dr. Andrew Selmulek u kif inti. Tajjeb ħafna. Il-festival issegwih. Ejja, mela. Naħseb hija xi ħaġa hekk nazzjonali vera, nkunu qegħdin nistennewha u noqogħdu naraw x'inhuma libsin, l-ewwel waħda qed nara x'inhuma libsin u x'qed jagħmlu u dan l-affarijiet kollha, parti mis-serata kollha ġifieri. Eżatt, naraw min ħajrappreżentana u. Ġa segwejt xi ħaġa jew għadek ma segwejt xejn? Ifhimni on and off hekk mhux. Ftit lemmulaw anke rajt xi ħaġa żgħira, però hemm ħafna ġodda, hemm ħafna ismijiet li għadhom vera friski rridu nsiru nafuhom xi ftit ukoll, ġifieri ħatkun sabiħa, almenu ħansiru nafuhom flimkien jekk xejn. Però ejja nitlu għas-suġġett tagħna. Is-sola. Suġġett vast ħafna għaliex tista' tkun jekk taqbel naħseb titratta s-sola fit-tfal mod, jekk titratta s-sola fl-adulti mod ieħor u x'hekk għaliex. Ifhem, bażikament il-mekkaniżmu huwa l-istess u s-sola hija xi ħaġa komuni ħafna. U tista' tfisser ħafna affarijiet minn naqra riħ ħafif li speċi tkun xi ħaġa li tgħaddi waħedha, sa tista' tfisser li tkun xi ħaġa serja li tista' dak li jkun toqtlu. Jiġifieri sola mit-tfal sa l-anzjani, jiġifieri m'hemmx età tagħha. U bażikament is-sola hija rifless naturali tal-ġisem biex meta jkun hemm xi foreign body, pereżempju xi trabbijiet, jew xi mucus li jiġi mill-irjieħat u mill-infections tal-imnieħer, etc. li l-ġisem ikun irid jitfgħu il-barra. Jiġifieri qed idejqu speċi qed jikkomplejni ngħidlek, qed igerger. Huwa rifless naturali, jiġifieri jekk persuna jinnaf tmur fit-tħaħen u tibla naqra duħan, il-ġisem jaf li dik mhux tajjeb għalih u jrid jerġa' jitfgħu il-barra. Persuna tista' jkollha s-sola mhux minn rieħ imma jkun minn fejna fina minn allerġija għal xi ħaġa tista'. Is-sola hemm ħafna kaġunijiet tagħha. Tista' tkun infection, jiġifieri jew rieħ komuni pereżempju meta persuna jkollha griżmeja fjammata, il-ġisem jaħseb li dak il-fjammazzjoni ta' mal-griżem tkun foreign body, bekk imbagħad ikollha dik it-tqaħħieħa vojta bla katarru. Tista' tkun allerġija, l-istess jiġifieri il-griżem jew l-imnieħer ikunu xi ftit fjammati u l-istess dak li jkun iqaħħaħ. Jista' jkun jiġifieri l-allerġija anki ikun hemm il-mucus tal-imnieħer iqattar ġol griżem u dak li jkun iqaħħaħ. Jista' jkun infection jew xi rieħ, jew xi congestion fis-sinuses, jew xi infection fil-pulmun illi tikkawża l-istess is-sola. Ċaġa li ddejjaq ħafna nies hija li tibda taqbdek is-sola b'mod speċjali kif tagħmel rasek fuq is-sodda. Issa jkollha switch u tibda fejn matul il-ġurnata tisol waħda l-immula u billejl għajt li ħatibda u ma tkunx tista' tieqa. Dik is-sola ta' billejl hija xi ħaġa li tindika xi ħaġa jista' jkun jiġifieri li jkollha bżonn ċertu mediċini. U daw anki ħafna minnhom imorru l-qudies jibdew u dik l-iktar li jiddejqu meta jkunu ħdej in-nies għax dak li jkun jisimak tisol jgħid speċi da marit. Qed jagħmilha. Eżatt.
U ovvjament jista' jfisser ukoll li hemm xi ħaġa fil-pulmun, jista' jkun jew xi infection, bħal pereżempju bronchitis jew xi pneumonia. U jista' jkun ukoll ikun cancer, kemm fil-pulmun, kemm fil-airways, ġifieri iktar il-fuq tal-griżem u hekk. Ġifieri s-sola tista' tfisser ħafna affarijiet. Issa jiena xtaqt nitkellem fuq każ ġifieri interessanti ħafna li kelli dis-sena u dan raġel ta' issa għandu 84 u kien ġifieri l-ewwel darba konna ġifieri għamilna check-up tad-demm regolari u sibnilu naqra anemija. U insomma mbagħad bdejna nippruvaw naraw minn fejn seta' tbaxxilu d-demm. Kien diġà kbir miż-żmien jiġifieri għax sena ilu kellu 83. U insomma għamilna check-up li naraw jekk hemm xi bleeding mill-imsaren b'dak il-kit test. U sibna li kien hemm bleeding mill-large intestine, mill-colon. Ovvjament persuna tal-età tiegħu ovvjament fil-ħażin taħseb. Allura mbagħad kont irreferejtu għand surgeon biex nagħmlu t-testijiet iktar fil-fond biex naraw eżatt minn fejn ġej il-bleeding. U sadattant insomma kien ġie għandi bdiet aħqieħa fil-vojt. U insomma meta eżaminajtu sibt li kellu jisu sintomi ta' ażma ħafifa. L-ażma f'Malta komuni ħafna pers li għandna ħafna pollution, karozzi dejjem jiżdiedu. U min joqgħod ġifieri postijiet fejn hemm ħafna traffic jiżviluppaw l-ażma iktar minn postijiet oħra. U da kien ex-smoker ukoll, ġifieri l-ażma jista' jkun xi ħaġa. Insomma, u rajna treatment li qed kienet jieħu pinnola tal-pressjoni li tista' tqabbad l-ażma wkoll. Tarġa, ġifieri importanti li nagħmlu. Ovvjament dak meta inti tara ġifieri persuna tara treatment li qed jieħu biex tara jekk hemm xi ħaġa li. Però kemm huwa importanti ħanħu dan l-ispunt minn fuq dan li qed tgħid inti illi persuna li għandha l-ażma qabel tieħu xi tip ta' mediċina, anke sempliċement ointment, noqogħdu attenti għaliex ħafna drabi ikun hemm forsi xi ċertu ingredient ġo dak il-pinnola li qed tieħu inti illi taf taggrava l-ażma u xejn. Anke fil-creams għax dal-aħħar kont ħanuża cream partikolari u xaġib li l-attenzjoni li mhux tajjeb għal min ikollu l-ażma. Ġifieri u issa xi ħaġa li ma taħsibiex għax inti cream qed tagħmilha barra u xejn superflua. Imma l-ġimgħa ġifieri kulħadd joqgħod naqra attent speċjalment minn forsi għandu tfal bl-ażma u hekk, noqogħdu attenti ħafna x'nużaw magħhom. Eżatt. Insomma, u rajna din il-pinnola tal-pressjoni mbagħad waqafnija u bdejna oħra minn floka u din it-tqaħħieħa isa waqfet. Mbagħad isu xarej wara reġgħet bdiet it-tqaħħieħa u reġa' ġie insomma u l-istess, jiġifieri qisu kellu sintomi li gravaw tal-ażma u insomma kontajtu mediċina salbutamol biex nikkontrollaw ftit dit tqaħħieħa skont il-bżonn u l-istess mar mhux ħażin ġifieri u isa taffiet. Mbagħad laħaq ġifieri wasal għażmien għat-testijiet dawk li kont battu u qabel ma jagħmlulu l-istrument tal-imsaren kienu għamlulu check-up chest x-ray, demm u daw l-affarijiet. U r-riżulta fuq il-chest x-ray li kien hemm tumur kbir. Ġifieri għalhekk kellu s-sola, ġifieri. It-tqaħħieħa probabbli kienet relatata ma' dan it-tumur. Mhux 100% forsi minnu, forsi kien hemm xi ftit ażma wkoll, imma din kienet xi ħaġa li baqgħet tippersisti, ġifieri il-puntu li jekk persuna pereżempju għandha tqaħħieħa li tibqa' tippersisti qatt m'għandha tgħid tinjora speċi dejjem għandha tara. U għas-sola għandna nfittxu mediċina over the counter jew dejjem għandna nkellmu tabib? Jekk tkun sola kkawżata minn riħ, il-biċċa l-bira tista' ġifieri tixxi xi ħaġa over the counter u suppost li f'ġimgħa għandha tgħaddi l-iktar forsi ddum kemm iktar, imma jekk naraw li mbagħad tibqa' tippersisti, ovvjament irridu naraw x'inhi l-kawża, x'jista' jkun jiġifieri li jkun hemm xi infection jew xi ħaġa oħra.
Fil-fatt dan ir-raġel insomma spiċċaw operawh u neħħulu kompletament it-tumur u baqa' ġifieri issa illum il-ġurnata jinstab tajjeb ħafna, huwa persuna attiva ħafna u kompla bħajtu. Ġifieri din letteralment l-operazzjoni bidlitlu ħajtu ovvjament issa qed jgħix ħajja aktar komda. Apparti minn hekk tajjeb li ngħidu li speċi meta ikun hemm is-sola li ikun hemm ċertu pereżempju katarru jew ikun hemm id-deni assoċjat magħha, jew ikun hemm sintomi oħra, iktar u iktar dak li jkun għandu jara ikellem it-tabib biex speċi jara jekk hemmx bżonn xi treatment partikolari. Għax jista' jkun pereżempju jibda b'riħ u normalment riħ jgħaddi waħdu f'ġimgħa 10 ijiem. Jekk tippersisti s-sola tista' tispiċċa f'chest infection. U jekk iċ-chest infection ma tiġix ikkurata, tista' tispiċċa f'pneumonite u dak li jkun jista' anke jispiċċa l-isptar u jkollu bżonn l-ossiġnu, eċetera, eċetera. Fil-babies riċentament rajna illi daw il-viruses li kienu qed jikkawżaw common colds fl-adulti spiċċaw ikkawżaw chest infections li kienu pjuttost gravi u l-istess spiċċaw l-isptar. Xajta, mbagħad ara kemm ovvjament mipjaċir għal ħadd. Ġifieri illum il-parir tad-dottore huwa illi ovvjament ma naħsbux illi ħajaddi kollox, ma neħduwix fuq granted kif appena jkun hemm xi ħaġa anke sola li hija xi ħaġa li forsi dak li jkun jgħidlek hija għandina sola dak għax impejjeb jew għax kont impejjeb. Ma noqogħdux ngħidu hekk biss jew għax il-kesħaw noqogħdu attenti li kif appena tiġbed naqra ġranet wasalt biex inti tmur għand it-tabib u tiċċekkja. Aħjar tkun taf għaliex forsi jekk tibda l-kura minn kmieni l-affarijiet ma jiggravawx u ma jkunux daqshekk korroħ imbagħad biex hekk. Ma tispiċċax bi-storja kera, nispiċċaw bi-storja sabiħa. Jiena ħansellimlek u nirringrazzjak għax bdew deħlina hawnhekk, isna waħda wara l-oħra, nimmaġinhom hekk dawk ħanibda noqgħod nagħmlilhom ir-rassenja, ħanara minn għandi present, ħajkonna l-kantanti kollha. Naħna naraw bħallum ġimgħatej dejjem kalla jrid u grazzi tal-kontribut tiegħek bħal dejjem. Mela, waqfa qasira kif niġu lura bdew nlaqgħukom mal-kantanti illi qegħdin hawnhekk lesti biex jgħidulna xi ħaġa wkoll dwarhom.